Il-Fondazzjoni Kreattività ħabret it-tnedija tar-raba' edizzjoni ta' Viva, il-Valletta International Visual Arts Festival, li din is-sena se jkun organizzat bejn l-14 ta' April u 27 ta' Mejju, bosta avvenimenti u proġetti żew u l-programm b'varjetà kbira. Fost l-attivitajiet se jittellaw numru ta' esibizzjonijiet madwar il-Belt Valletta u ġewwa Dimil f'Birkirkara. Viva jisservi bħala pjattaforma għall-arti kontemporanja f'Malta billi jesebixxi xogħol ta' artisti Maltin daqskemm ta' artisti internazzjonali, konċentrazzjoni fuq l-arti viżiva kontemporanja. Dwar dan tkellimna maċ-Chairman tal-Fondazzjoni Kreattività, Rupert Cefaj. Tkun pjattaforma ta' kollaborazzjoni kemm għall-artisti lokali kif għall-artisti barranin li jkollaboraw ma' artisti lokali. Bekk il-sena għandna partiċipazzjoni ta' madwar 40 artist ġejjin minn xi 14 il-pajjiż differenti. Qed nitkellmu kollaborazzjoni ma' xi 13 kuratur differenti li ħajkunu involuti fil-proġetti diversi, ġifieri l-iskop prinċipali u li noħolqu attività fejn noħolqu proġetti ta' kollaborazzjoni, dak huwa sib. Matul din l-edizzjoni Viva 2018 se jkun qed jospita 10 proġetti fosthom bil-kollaborazzjoni mal-Festival Ġermaniż tal-Arti Viżiva Ostrale, ma' Valletta 2018, Liu Japan Fest u ma' ċentru kulturali taċ-Ċina f'Malta. Matul is-snin preċedenti Viva fetaħ it-triq għal madwar 25 esibizzjoni bis-sem ta' kważi 100 artist, kuratur u kollaboratur li l-kol ħadmu fuq diversi formati u ġewwa diversi binjiet.